Tnediet skema ġdida ta' sussidju ta' 40% għal min jixtri water heater pump illi tuża l-istess teknoloġija tas solar water heater. Madankollu din l-innovazzjoni tista' ssir mingħajr il-bżonn tal-aċċess għal bejt u xorta waħda tista' tiffranka bejn 6 u 700 unit ta' elettriku fis-sena, hekk kif l-ilma jisħon bis-ħana tal-ambjent li tkun installata fih. L-iskema tnediet mill-Ministru għall-Enerġija u l-Maniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi. Is-sistema tirreplacja dik is-sistema. Tkun bħal kieżemma tikkriterja effiċjenti ħafna iktar, tkun ħafna effiċjenti iktar, tkun qed tirreplacja dik is-sistema ta' water heater ħanitek jiena, solar heater. Allura dina għalhekk qed nagħtu inċentiv, l-istess inċentiv bħalma nagħtu għas-solar water heater. Qed nagħtu inċentivi għal din is-sistema. Is-sussidju għal din l-iskema jingħata wara li tkun ixtrat il-pompa u dan isir permezz ta' applikazzjoni mar-regolatur tal-enerġija f'pajjiżna, kif jispjega l-kap eżekuttiv Marġon Abela. Kull ma jridu jagħmlu hemm grant sa massimu ta' €400, jiġu għandna l-offiċini tar-regolatur tal-enerġija, il-Marsa, japplikaw u l-applikazzjoni tiġi proċessata on a first come first served basis. Il-Ministru Mizzi qal li dan huwa pass ieħor sabiex pajjiżna jilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea li sal-2020 10% tal-enerġija li nipproduċu tkun ġejja minn ejjun li jiġġeddu bħalma hija x-xemx.